Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-Gvern qed jisraq lill-poplu 75 miljun euro fis-sena bit-tariffi tal-enerġija. Iżda mbagħad qal li ma jafx qed jiġri u m'għandux dettalji. Dawn id-dikjarazzjonijiet kontradittorji għamilhom f'temp ta' 2 minuti meta kienet jieħu sehem fil-programm Dis-Sett. Mistoqsi dwar l-argument tiegħu li l-poplu qed iħallas iktar minn kemm suppost għat-tariffi tal-enerġija, Busuttil malajr ħareġ b'ċifra. Jekk niftakar sew mill-memorja għax m'għandix il-kantru qudiem, kienet differenza ta' xi 75 miljun f'sena. Kienet naturali l-mistoqsija li segwi la darba l-poplu dejjem skont Simon Busuttil qed jinsteraq dawn il-flus għandhom jingħataw lura, ir-risposta ta' Busuttil kienet li dan impossibbli. Skont kliemek il-Gvern seraqna 75 miljun il-klijenti kollha, l-konsumaturi. Gvern nazzjonalista se ħallas lura lill-poplu għas li qed tallega li jagħmel dal-gvern bħalma l-Gvern Laburista ħallas lura is-ser li kien jgħid li hemm fir-reġistrazzjoni tal-vetturi. Iva għatta fil-klipp mhux din li orajt qabel. Dan il-programm stess jiena għadd nixtri minn fejn. Mhux dik it-ngħid jien, jekk hux ħadd tirrimborza lill-pubbliku l-instarar. Jiena qed ngħid, issa come on, ejja nkunu realistiċi, mhux nippruvaw impoġġu l-affarijiet. Nippruvaw impoġġu l-affarijiet b'mod impossibbli. Busuttil qal li jagħmel hekk għax hu jwiegħed biss b'responsabilità. Issa inti qed tgħidli trida bla retrati. Trida bla retrati. Bħalma l-Partit Laburista għamel fil-każ tal-karozzi. Jiena nagħmel. Qed jisraqna fil-vetturi. Rispett kollu Reno, jiena nagħmel wedit illi nħoss illi huma responsabbli. Iżda ftit wara qal li ma jistax iwiegħed għax ma jafx qed jiġri. Meta l-preżentatur ġibidlu l-attenzjoni li ċ-ċifra ta' 75 miljun euro ħareġ biha hu, Busuttil ma kienx baqalu fejn idur. Xina ma nafx qed jiġri bħalissa, mhux hekk. U dawn u mela 75 miljun. U le, jippubblikaw il-kuntratti m'għandekx id-dettalji kollha. Jidher li anke mill-oppożizzjoni l-kontijiet tal-enerġija qed jibqgħu problema għal Simon Busuttil dan wara li mill-Gvern kien qal li r-roħs tagħhom huwa il-gimmick tal-millenju u eventwalment wiegħed li jorħsu biss għal min juża l-washing machine bil-lejl. Minflok il-Gvern preżenti raħħashom b'25% għall familji u n-negozji.